Jinxteħet aktar dawl fuq il-marda tal-ALS fil-Gżejjer Maltin. Dan kif studju li ġie ppubblikat fil-Ġurnal Ewropew tal-Ġenetika Umana magħmul minn grupp ta' riċerkaturi internazzjonali immexxi mill-Università ta' Malta skopra numru ta' sejbiet ta' importanza kbira fil-ġenetika Maltija brabta ma' l-isklerożi laterali amiotrofika magħrufa aħjar bħala ALS. It-tabib Ruben Kawki li mexxa din ir-riċerka u li huwa wkoll lettur fl-Università ta' Malta saħaq li r-riżultati ta' DNA ħalluhom bla kliem. Tara kif lura fl-2017 l-Università waqfet Reġistru Nazzjonali tal-ALS kif ukoll Biobank sabiex jiġu identifikati dawk il-pazjenti li jsofru minn din il-marda fil-pajjiż kif ukoll ġew miġbura kampjuni ta' demm mogħtija mill-istess pazjenti sabiex isiru l-istudji fuqhom. Propju minn dawn il-kampjuni ħareġ ir-riżultat li l-ġenetika tal-ALS ma kellix difett wieħed qalb il-pazjenti Maltin illi ġeneralment ikunu l-kawża prinċipali li din il-marda tfaqqa fost il-qbija tal-pazjenti madwar id-dinja. L-istudju kompla juri però li kumparati mal-qbija tal-popolazzjoni Ewropea jeżisti persentaġġ għoli ta' pazjenti Maltin illi jsofru minn din il-kundizzjoni illi ma għandhom ebda każ ieħor fil-familja brabta mal-ALS iżda għandhom difetti perikolużi ħafna fid-DNA tagħhom. L-istudju wara wkoll li l-aktar ħaġa interessanti hija li dawn id-difetti ġew misjuba f'ġenetika illi rarament tkun mittiefsa fost il-pazjenti Ewropej. It-tabib Kawki sostna li dawn ir-riżultati jiġdu l-ġenetika unika tal-popolazzjoni Maltija maġuna minn mijiet ta' snin f'iżolazzjoni mill-qbija tal-kontinent. U saħaq illi il-fatturi fil-ġenetika taċ-ċittadini tilab rwol importanti f'dak li jikkawża l-kundizzjoni tal-ALS f'Malta. Għal-stant, preżentament, it-tim ta' riċerka għaddej b'ħidma sfiqa sabiex jiġi stabbilit x'jikkawża l-kundizzjoni tal-ALS f'dawk il-pazjenti li ma kellhom ebda difett fil-ġenetika tagħhom. L-iskwadra ta' riċerkaturi irringrazzjaw kemm lil pazjenti kif ukoll il-volontiera illi grazzi għalihom qed insiru nafu ħafna aktar dwar il-marda tal-ALS. L-ALS hija marda neuroloġika fatali illi tattakka n-nervituri tal-ġisem u li sfortunatament fil-maġġoranza tal-każi twassal għal paraliżi sħiħa tal-ġisem mingħajr ebda kura.